L-iskema tal-ispiżjar tal-għażla tiegħek li tnaqqas l-iskariġġ għal dawk intitolati għal mediċini kellha tidħol fis-seħħ f'Malta kollha sas-sena 2010. Illum iżda sentej wara terz tal-pajjiż għadu mingħajr dan is-servizz. F'konferenza tal-aħbarijiet il-kelliem ewlieni laburista s-saħħa Marie-Louise Colero Preca u l-kandidat laburista u spiżjar Adrian Meli qalu li l-għan tal-iskema mhux jintlaħaq għaliex diversi persuni mill-aktar vulnerabbli bħall-anzjani mhumiex jinqdew. Bħala Partit Laburista nkwetata ħafna li s-sistema ta' l-ispiżjar tal-għażla tiegħek fil-waqt li aħna naqblu magħha per prinċipju mal-għan tagħha li l-pazjent jinqeda fil-komunità tiegħu. Sfortunatament il-pazjenti għad qed ikollhom ħafna skariġġ, ġifieri bejn sakemm iġibu riċetta mingħand it-tabib sakemm imorru għand l-ispiżerija u mbagħad forsi l-ispiżerija ma taqdihomx fil-pront imma anke jista' jkun minħabba mediċini out of stock u mbagħad iridu jmorru f'xi ċentru tas-saħħa u ġieli wkoll iridu jmorru ġol l-isptar Mater Dei għalina mhux qed tilħaq. Colero Preca semmit in-nuqqas ta' riżorsi umani adekwati biex titħaddem is-sistema u n-nuqqas ta' uniformità li titħaddem mill-ispiżeriji kollha. Ikkritikat is-sistema tal-vouchers għaliex qed tumilja lil minnu vulnerabbli u saħqet li brieda politika u bitħaddim effettiv tal-e-health dawn jistgħu jiġu eliminati. Referit ukoll għal problema tal-mediċini out of stock u qalet li dan qed jiġri minħabba nuqqas ta' pjanar u nuqqas ta' finanzi. Min-naħa tiegħu l-ispiżjar Adrian Meli qal li l-problema tal-mediċini out of stock qed wassal għal sitwazzjoni fejn l-anzjani jispiċċaw ma jeħdux il-mediċina. Meta aħna nqisu li ħafna minn dawn nies kif huma pensjonanti u jridu jħallsu mill-pensjoni daw il-mediċini li jispiċċa jiġriju li ħafna drabi ma jieħdux il-mediċini għax jaqtaw qalbhom u ma jixtruhomx. Meta inti għandek prodott li jiswilek il fuq minn 30 euro, da żgur ma jaffordjawx jixtruh. Ovvjament deterrent għat-treatment tagħhom. Meli qal li kemm ilha li daħlet fis-seħħ l-iskema l-ispiżjara qatt ma kienu konsultati dwar kif is-sistema tista' titjieb.